Inselmilkom u nistedinkom għas-67 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Għal-grazzja tal-Alla bdejna żmien qaddis tar-Randan imqaddes li wassanna sal-festa solenni tal-Għid il-Kbir tal-Mulej. Fl-ewwel ħadd tar-Randan, bħalma nisimgħu fil-fatt kull sena, sejrin niggustaw ftit is-silta tal-Vanġelu skont San Luqa li fija l-Evanġelista jkellimna mit-tiġrib ta' Ġesu fid-deżert. Wara l-mamudija tiegħu fix-xmara Ġordan, wara dik l-esperjenza tal-imħabba tal-missier illi propju fix-xmara Ġordan jgħid int ibni l-Ażiż fik sibt il-għaxqa tiegħi, Ġesu jħejji ruħu għal 40 jum u 40 lejl billi jgħix fis-sam u fit-talb fid-deżert. Fid-deżert Ġesu jiġi wiċċ imwiċċ ma' Alla, ikompli jiggosta dik l-imħabba tremenda ta' Alla għalih. U ftit fis-sam u fit-talb jifhem il-kobor immens tal-missjoni tiegħu, missjoni li kellha twasslu biex jingħata fuq is-salib għalina il-bnedmin. Salib li kellu jwassal għal qawmien għal ħajja. F'dan l-oċean ta' esperjenza tal-imħabba tal-missier, Ġesu jiġi mġarrab mix-xitan. Għal 3 darbiet skont ir-rakkont ta' San Luqa, ix-xitan iġarrab lil Ġesu biex ibiddel il-ġebel f'ħobs, biex jinżel jadurah, biex jaqbes bit-tama li l-anġli jiġu jaqbduh. Kieku kellna nasru fl-imkien it-tiġrib tax-xitan fid-deżert u matul il-ħajja kollha ta' Ġesu sal-aħħar sija imdemma tiegħu fuq is-salib nistgħu ngħidu li x-xitan bħalma jagħmel ma' kulħadd ipprova jfixkel lil Ġesu, ipprova jħajru għall-illużjonijiet biex ibedu mir-rieda tal-missier għalih u għas-salvazzjoni tagħna. Ġesu joħroġ rebbieħ billi jitlaqqam fil-kelma tal-Alla. Ġesu joħroġ rebbieħ billi tiġà f'dawn l-40 jum ta' deżert jobdi għall-pjan ta' Alla il-missier. U b'hekk Ġesu jsir xempju għalina li bħalu nitħabtu fid-deżert tal-ħajja ta' kuljum u kontinwament niġu mġarba mix-xitan li jixtieq ifixkel il-pjan ta' mħabba tal-Alla għalina. Ejjew nirbħu bħal Ġesu, ejjew nirbħulu lix-xitan bil-qawwa ta' Ġesu, bl-ubbidjenza tagħna lejn Alla l-missier, bl-esperjenza tal-imħabba tal-missier li tixprunana biex inwieġbu għal din l-imħabba bl-imħabba. U kif sejħinna l-Papa din is-sena għal dan ir-Randan ejjew ma naqtawx qalbna nagħmlu l-ġid lil kulħadd. Inselmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem.